Waqt l-indirizz attività politika fin-naxxar, jumejn qabel l-elezzjoni, il-Kap Nazzjonalista Elix Borg kien ħareġ qatta bla ħabel kontra l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO għax skont din l-istituzzjoni kienet qed taħbi ċifri li jdejqu lill-Gvern Laburista. Iżda kif inqabad diġà, dan ma kien xejn ħlief gideb u tentattiv lejliet l-elezzjoni ġenerali biex iqarraq bl-elettorat. L-erba l-NSO ippubblika l-ewwel stqarrija li kienet ġiet posposta minħabba l-ġurnata ta' riflessjoni qabel l-elezzjoni, fejn wara li kontra dak li spara bla doċċ Elix Borg, id-deficit fil-Fond Konsolidat Nazzjonali naqas u kien saħansitra madwar 4 darbit inqas milli kien fl-aħħar snin ta' Gvern Nazzjonalista. Finqas minn 24 siegħa l-ħamis filgħodu, l-NSO ħareġ it-tieni stqarrija li kienet posposta, din id-darba dwar persuni jirreġistraw għax-xogħol. Din urid b'mod ċar li persuni jirreġistraw jammontaw għal 1263 f'Malta u 134 f'Għawdex, żieda ta' 68 f'Malta u 42 f'Għawdex. Skont Elix Borg dawn kienu ċifri li l-Gvern Laburista rid jaħbi. Għad kemm dan fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista ma kien hemm daqshekk ftit persuni jirreġistraw għax-xogħol. Fil-fatt f'Marzu tal-2013 f'pajjiżna kien hawn 6608 persuni qiegħda f'Malta u 742 oħrajn f'Għawdex, li jfisser li dakinhar kien hemm 5 darbit iżjed Maltin u 6 darbit iżjed Għawċin fuq reġistru tal-qatt milli kien hawn fit-tmiem April li għadda. Elix Borg ukoll kien ħareġ jgħid nhar is-26 ta' April li l-Ministri Għawċin kienu qed jgħidu lil mijiet ta' Għawċin biex imorru jirreġistraw ħalli jagħtuhom xogħol mal-Gvern. Fix-xahar ta' April kien hemm żieda ta' 42 Għawċi jirreġistraw, waqt li matul il-kampanja elettorali tal-2013 fi żmien Gvern Nazzjonalista kien hemm żieda ta' 39 Għawċi jirreġistra. Żieda simili kienet ġiet osservata wkoll fil-kampanja elettorali tal-2008. L-istess kif Elix Borg gideb fuq iż-żieda fid-dejn li skontu l-Gvern prova jaħbi, hekk ukoll għamel fuq l-ammont ta' persuni jirreġistraw. Dan fil-waqt li attakka l-istatistiċi u l-professjonisti tal-NSO warahom b'teddida għall-integrità tagħhom, teddid li qed jissokta mill-mezzi tal-medja forċini tiegħu, tant li għadhom isostnu li l-NSO ħeba ċifri uffiċjali.